Il-Gvern Soċjalista Malti għandu jieħu deċiżjoni immedjata dwar jekk irid isalva l-prodott frisk lokali l-għajxien tal-bdiewa Maltin u Għawċin kif ukoll is-settur tal-bidja Malti. Dan hekk kif il-bdiewa aktar minn qatt qabel qed jaffaċċjaw diversi sfidi li waslu fost l-oħrajn biex il-popolazzjoni tal-bdiewa Maltin u Għawċin naqset drastikament fl-aħħar snin. U rridu nagħmlu deċiżjonijiet. Irridu jew ma rridux insalvaw raba tagħna. Irridu jew ma rridux insalvaw il-bdiewa tagħna, ir-raħħala tagħna, il-prodott Malti. U rridu nagħmlu dak li għandu jsir issa għax inkella jkun tard wisq. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta l-erba' żar l-imġar inkluż iż-żoni taż-Żebbieħ u ta' Santi fejn kellu l-opportunità jiltaqa' ma' familji sħaħ ta' bdiewa li jaqilgħu l-għajxin tagħhom mir-raba'. Diversi problemi fosthom tal-ilma, l-kwalità tal-ilma, is-supply u distribuzzjoni tal-ilma. Oħrajn il-fragmentazzjoni tal-art u kif nistgħu ngħinu biex ikun hemm iktar art illi l-bdiewa tagħna jistgħu jaħdmu. Iżda l-akbar problema komuni li kellmu dwar l-bdiewa kienet l-abbuż ta' min ibih il-prodott billi jibqarraq jirriklama dak li huwa prodott barrani daqs li kieku huwa prodott frisk Malti bi prezz irħas u allura bi profitt akbar għalih. Fid-dawl ta' dan l-oppożizzjoni qed tressaq sensiela ta' ideat fosthom informazzjoni għal pubbliku, riklamar tal-prodott Malti u penali ħorox għal min jabbuża. Irridu naħdmu flimkien. Il-Maltin irridu jiddeċidu jridux fuq il-mejda tagħhom tal-ikel il-prodott Malti Għawċi li ilu għal eluf ta' snin. U jridu jagħmlu deċiżjonijiet informati u jitolbu għal prodott tagħhom. Irridu jkollna sistema ta' marketing illi l-prodott Malti intuħ il-valur tiegħu nuruh nippreżentawh ħalli kun jista' jġib prezz aħjar għal bdiewa tagħna. Il-Gvern irid jara li jimplementa sistema fejn dak li qed jagħmlu misrepresentation, ċoe il-prodott Malti qed ibidluh biex għatta parsi l-barran ikun prodott Malti, irridu jittieħdu il-passi ħalli jipproteġu il-prodott u l-bidwa Malti. Waqt il-laqgħa mal-bdiewa akkumpanjat mill-koordinatur politiku Jean-Pierre De Bono u l-kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali Adrian Delija wieħed ħidma mill-oppożizzjoni biex jinġiebu kemm jista' jkun fondi bris il-bidja u l-bdiewa lokali, inkluż fondi mill-Unjoni Ewropea.